Jista' jkun illi wara kollox il-bib tal-Labor għal Konrad Mizzi għadu mbexxa u mhux magħluq għal kollox. Dan kif fl-aħħar jiem, il-Prim Ministru Robert Abela kellu dik illi bosta analisti qed jiddeskrivu bħala epifanija wara il-vakanzi tal-miliet u wara mill-Surveys interni tal-Labor bdew basru mal-temp fil-kurituri ta' Kastilja u taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista irid jerġa' jibda jilqa' lil dawk illi warra. Ġustament, lura f'April, Rosjan Kutajjar kienet irriżenjat minn membru Laburista u mill-grupp parlamentari tal-Labor wara li ġew żvelati chats bejna u bejn Jorgen Fenek fejn fihom qalet illi riedet titħanżer bħal ħadd ieħor u susekwentament ġie żvelat illi kienet ħadet impjieg ta' konsulenza mal-ITS. Iżda, fil-waqt li dan l-impjieg ġie deskritt mill-NAO bħala wieħed fantażma u sa issa għadha ma ħallsitx lura l-eluf ta' euro li ħadet minn fuq dar il-poplu għal dan l-impjieg kundannat, issa Robert Abela qed jiftila l-bib biex terġa' lura. Bl-istess mod fetaħ il-bib għar-ritorn attiv fil-Labor għal Justin Caruana l-eks Ministru li kienet involuta f'diversi skandli fl-aħħar snin fosthom il-qrubija tal-eks raġel tagħha u eks Deputat Kummissarju tal-Pulizija Silvio Valletta ma' Jorgen Fenek u li kienet daħlet jaħdem fl-edukazzjoni lill-ħabib tagħha fi żmien meta kienet Ministru. Kutrum bajsi tal-Prim Ministru li żgur ma ġewx injorati u li ntlaqgħu b'ċertu kritika u suspett. Għal-daqstant Net News staqsa lis-Segretarju Parlamentari Malcolm Pola Ġużgalja jekk jaqbilx ma tali deċiżjonijiet la darba kienu biss mid-deputati Laburisti illi fl-aħħar xhur ammetta illi ma qabilx ma deċiżjonijiet illi ħal Prim Ministru. Iżda jidher li hu jinsab komdu bl-introduzzjoni ta' Kutajjar u Caruana mal-Labor. Smajna fl-aħħar jiem illi il-Partit Laburista, il-Prim Ministru, irid jerġa' jiftaħ il-bib imberaħ għar-ritorn tal-Membru Parlamentari Indipendenti Rosjan Kutajjar. Inti taqbel? Fil-verità hija l-prerogattiva tal-Prim Ministru. Jiena għandi relazzjoni tajba ma' Rosjan Kutajjar u fil-verità jiena nimxi fuq il-prerogattiva li għandu l-Prim Ministru u m'għandix oġġezzjoni għalija. U taqbel ma' ritorn ta' Justin Caruana? Qed issemmi nies li huma definitivament huma validi ħafna, però mbagħad li jitlu jew le lura hija fil-prerogattiva tal-Prim Ministru meta jkun il-waqt jiddiskuti. U mistoqsi jekk jaqbilx mar-ritorn eventwali ta' Konrad Mizzi mal-Labor Ġużgalja ma ċaħġ. Ta' minkejja dak kollu illi ħareġ fil-qrati Maltin brabta mal-ħidma ta' Mizzi fost oħrajn fid-dil skandalus u fraudolenti għal-Vitals. Jekk iqum fil-għodu l-Prim Ministru jgħid ħaniftħu l-bibin lil Konrad Mizzi, inti taqbel? Fil-verità aħna familja Laburista, aħna familja maquda u fil-verità aħna dejjem nitkellmu ma' xulxin u dejjem noħorġu dejjem waħda vuċi soda flimkien. Għax ma ċatlix però li taqbel jew le mar-ritorn kieku ta' Konrad Mizzi? Naħseb tajt informazzjoni biżejjed. Francesco Catania, Net News.